Wara li Malta kisbet l-indipendenza fl-1964, xi kittieba żgħażagħ Maltin ma baqgħux jaraw is-siwi ta' kitbiet nazzjonalistiċi u bdew jesperimentaw bi stili ġodda ta' kitba. Aktar u aktar meta bdew jaqraw il-kitbiet letterarji mill-Ewropa kontinentali, ir-Russja u l-Istati Uniti. Moviment letterarju ħafna drabi jisibuh bħala il-moviment tas-sittinijiet. Id-differenza tiegħu kienet illi dak iż-żmien fis-sittinijiet il-gwerra kienet tiġa għaddiet, jiġifieri mill-anzjani il-kittieba tal-ewwel li għadulhom ir-romantiċi bdew ħafna minnhom saru xjuħ u ħadna l-indipendenza hawnhekk da kollu qajjem ġifieri ferment ġdid fil-letteratura wkoll bħal l-istess kif ġara fl-arti. U aħna nsertajna konna żgħażagħ ta' dak iż-żmien. Kollna nħobbu l-letteratura, kollha studjajna l-Università u bdejna nikdbu. Ħriġna l-ewwel ktieb u l-prof Sakulina li għamlilna daħla għalilna hawn jidher bidu ta' ftuħ ġdid fil-letteratura. U minn hemmhekk ġifieri Oliver Frigieri kien kiteb artiklu għandna bżonn moviment tal-qawmien, letteratura għandha bżonn Maltija għandha bżonn qawmien u minna ħareġ ingħaqdu ħafna gruppi, għamlu meeting u ddeċidew li jagħmlu l-moviment qawmien letterarju. Kenna mhux min jikteb il-poeżija biss, imma min jikteb il-novelli, min jikteb ir-romanzi, jiġifieri konna mħaltin. U kważi kollha kitbu f'idioma ġdida, il-kritiċi li kitbu fuqna fuq il-kodba tagħna irrealizzaw li aħna qegħdin nagħmlu idioma ġdida. Ovvjament li konna qegħdin naqraw awturi kien sar ħafna affarijiet. Kważi rivoluzzjoni soċjali fis-sittinijiet kienet seħħet. Barra minn hekk bdew jidħlu l-kodba in translation ta' pajjiżi oħrajn hawn Malta, allura kellna fonti oħrajn minn fejn aħna naraw. Wara li ddeċidejna li naqdu il-moviment qawmien letterarju, ridna il-ġurnal tagħna ħalli nilħqu lin-nies u ivvintajna il-Polz. Il-Polz jiġifieri letterarju ta' Malta ġdida. Il-Polz baqa' għal ftit żmien sakemm imbagħad kien il-moviment ma komplix iżjed. Però mbagħad ħsibna illi anki l-iskejjel it-tfal irridu nilħquhom u bdejna b'Satar. Satar kellna naħseb li l-aqwa ħaġa li qatta minna il-moviment. Għax Satar baqa' sejjer ġifieri għal fuq minn 40 sena meta spiċċa l-moviment ħadu il-Malta Union of Teachers u kompla sa 4 snin ilu. B'kollox dam 40 sena. L-iktar ħaġa importanti kienet barra daw il-ġurnali li tiġa semmejtlek hija li aħna ma qadniex nistennew in-nies jiġu morna għand in-nies. Konna mmorru naqraw fuq it-suntieri tal-Knisja pereżempju f'lukandi biex in-nies dejjem nixbruhom u dejjem infittxu post ieħor. Mhux kellna post wieħed biss u nippretendu n-nies jiġu għandna, le konna nduru fuq is-salib tal-Għolja pereżempju għamilna waħda kważi kull imkien dorna. U bekk konna nixbdu nies illi laqas ħafna drabi laqas kienu jafu li hemm letteratura Maltija. Konna magħna kellna grupp ukoll, kellna grupp tajjeb tal-mużika, ġifieri komplet tiġbidhom lin-nies. U naħseb illi din kien l-aħjar move li għamilna, il-ġurnali li għamilna u dawn li dorna ħafna postijiet. Dak kien il-motto tagħna, immorru aħna għand in-nies ma nistennewhomx jiġu huma. Fil-6-8 snin li għamilna nikdbu, organizzajna ħafna affarijiet, ħriġna kodba barra daw il-ġurnali, ħriġna anki kodba tal-letteratura aħna bħala moviment, ġifieri, naħseb għadhom jgħidu sal-lum fil-fatt. Min jistudja l-letteratura Maltija jirrealizza li l-moviment kien
importanti ħafna biex jibbriġġja minn dawk l-anzjani li kienu ta' qabel il-gwerra u wara l-gwerra imma ngħidulhom ir-romantiċi. U mbagħad ġejna aħna ħafna minna kienu poeti u kittieb oħra ta' protesta, il-protesta kienet waħda mill-affarijiet li dana. U illum il-ġurnata hemm moviment ġdid illi qed ikompli jiftaħ toroq differenti minn tagħna wkoll. Li għandna diversi dizzjonarji stampati, ftit li xejn insibu riżorsi simili fuq l-internet, tħalli barra il-miklem.com li huwa dizzjonarju tematiku u dizzjonarju tal-Malti li tista' taċċessah mill-indirizz maltesedictionary.org.mt. Minħabba li dan is-sit jiddependi fuq riċerka kontinwa u jinqeda b'sorsi differenti, ma jistax jitqabbel mas-sofistikazzjoni ta' dizzjonarji oħra stampati, imma jibqa' l-aktar dizzjonarju avvanzat li nsibu bil-Ilsienna fuq l-internet. Fil-paġna prinċipali ta' Dizzjonarju Malti, insibu l-għodda ewlenija minn fejn nistgħu nfittxu l-kliem li rridu. Iżda qabel ma nibdew inqalbu fih, tajjeb nagħtu ħarsa lejn x'possibiltajiet oħra joffri dan id-dizzjonarju. Ngħidu aħna, barranin li ma jafux bil-Ilsienna, imma li jeħtieġu t-tifsira ta' xi kelma Maltija, jistgħu jaqilbu l-interface għall-Ingliż mid-drop-down menu li nsibu fuq net, fuq il-lemin. Barra minn hekk, nistgħu nfittxu wkoll kliem Ingliż sabiex ninataw tifsira bil-Malti, billi nafsu search in English glosses. Għalhekk, jekk nieħdu din l-għażla u nfittxu pereżempju cats, għax ngħiduha kif inhi. L-internet inħoloq għal qtates. Ninataw attus, pejxu u kliem ieħor relatat mad-dinja felina. Imma lissa ejjew nibqgħu fil-paġna prinċipali. F'każ li m'għandniex aċċess għal karattri Maltin, xorta għandna l-possibilità li ndaħluhom permezz tat-tastiera li tidher ħdejn il-kelmiet fittex bil-Malti. Għandna wkoll l-għażla li nagħmlu tiftixa aktar avvanzata, billi fost l-oħrajn nażlu x'kategorija ta' kliem irridu u minn liema sorsi. Ġala darba nibdew nfittxu kelma ngħidu aħna ktieb. Ninataw diversi riżultati li jinkludu kemm il-kelma nfisha kif ukoll frażijiet oħra li jinkludu l-kelma ktieb. Għal kull kelma ninataw ukoll il-kategorija, jiġifieri jekk dik il-kelma hix nom, verb, aġġettiv u l-bqija. L-erq, f'dan il-każ KTB, u xi drabi ninataw ukoll it-tifsira bl-Ingliż. Meta nafsu fuq il-kelma li rridu, ninataw saħansitra aktar dettalji. Hawnhekk nerġgħu nsibu l-parti tad-diskors, it-tifsira bl-Ingliż u l-erq, flimkien ma' kelmiet oħra relatati, il-frekwenza tagħha fil-lingwa u informazzjoni dwar is-sors li minnu ttieħdet dik il-kelma. Fin-nofs imbagħad insibu eżempju tal-kelma użata f'sentenza u l-inflessjonijiet kollha tal-kelma skont il-ġens, jiġifieri l-femminil u l-maskil, u l-att, jiġifieri s-singular, l-att imtenni u l-plural, flimkien mal-kitba fonetika tal-kelma skont l-alfabet fonetiku internazzjonali. F'xi daħliet insibu kolonni oħra skont jekk il-kelma li fittixna għandix varjanti, pereżempju widna jew wedna, jew hekk hix verb. Fil-każ tal-verbi ninataw ukoll it-temp, jiġifieri jgħidilna jekk il-verb li fittixna hux fil-perfett jew fl-imperfett. Minkejja dawn il-faċilitajiet kollha, dan id-dizzjonarju għadu fil-fażijiet bikrija tiegħu u m'għandniex neħduha bi kbira jekk insibu xi eltijiet. F'dan il-każ, aħna wkoll nistgħu nkunu kontributuri billi nikkuntattjaw lill-amministraturi ta' dan id-dizzjonarju mill-buttuna tan-nofs fuq net. U ħaġa oħra tal-aħħar. Kontu tafu li dan id-dizzjonarju nistgħu nużawh sabiex nikdbu poeżija? Mela x'inhu? Nagħmlu mod irridu nfittxu kliem li jirrima ma' storja. Kull ma rridu nagħmlu huwa li ndaħlu O-R-J-A u ma' riżultati tellalna kull kelma li fiha dawn l-erba' ittri u f'din l-ordni. Ngħidu aħna memorja u vittorja.
Timmaġinak miexi tard bil-lejl fi triq u toħroġ ħlej għalik minn xi tappira? Missirijietna kienu jemnu li taħt l-art hemm dinja oħra abitata minn bosta kreaturi. Ngħidu aħna, il-bellija li kienet titla minn ġolbjar. X'nafu aktar dwar din id-dinja ta' taħt mill-għajdut ta' dawk ta' qabilna? Missirijietna kienu jgħidu li hemm post taħt l-art jgħidu l-dinja ta' taħt. Din kienet art kbira, simili ħafna bħal tagħna, u biex tinżel għaliha trid issib dawn il-ħofor twal u fondi biex tinżel fihom. U f'daw il-ħrejjef, hemm diversi ħrejjef fil-letteratura Maltija, speċjalment dak li kibqgħu li ġabar Manuel Magri. Pereżempju fil-ħrafa ta' Balmis u fil-ħrafa ta' Bin il-Sultan, fejn dawn biex jagħmlu l-avventura tagħhom kellhom isibu dal-bokka port, jinżlu hemmhekk u jsibu speċi ta' pjanura, u f'dil pjanura kien hemm bliet u rħula u nies bħalna, iżda kienu hemm ukoll monstri, ajkli, draguni u sħaħar, eċċetera, li ssib fil-fantażija. Iżda mhux bil-fors kienet sempliċement din l-idea tad-dinja ta' taħt parti mid-divertiment li wieħed jitkellem waqt li qed jgħid ħrafa, għax ħafna nies kienu jemmnu li l-erjien u l-ħofor li ssib fl-art kienu jwasslu għal x'imkien. Pereżempju, mhux bħala ħrafa, imma bħala leġenda, kienu jgħidu li f'Għawdex hemm post għar partikolari li llum jgħidu l-bellija, dak iż-żmien ma kinux jgħidu l-bellija, imma f'dan l-għar partikolari jgħidu li sparixxew 7 tfajliet u baqgħet titfittixhom qatt ma sabithom. U fil-fatt jgħidu li dal-post tal-bellija mbagħad kienu ksoħ bil-ġebel bi żgur ħadd ma jersaq hemmhekk iktar. Nafu wkoll li kienu jemmnu pereżempju fil-bellija. Il-bellija ġejja minn taħt u kien hemm kreatura oħra jgħidulha l-imħalla tal-kbir. U meta kienu jisparixxaw in-nies kienu jgħidu li għax niżlu fihom daw u jew kellha telgħet xi ħaġa lihom u ħatfithom. F'Għawdex pereżempju kien hemm bir partikolari kienu jtellgħu l-ilma minn hemmhekk, imma meta sparixxaw xi tfal hemmhekk u mbagħad kienu għalquh. Storja riċenti, insomma fi żmien il-gwerra, kienet li kien hemm xi skola ta' tfal u klassi partikolari ħaduhom ġo li proġew biex jaraw l-istorja u daw sparixxew. Fil-mitoloġija nsibu li kien hemm twemmin simili ħafna għal dak Malti riċenti. Fil-mitoloġija Griega pereżempju kienu jemmnu fil-Ħejdis fejn mhux għax sempliċement persuna tmut imma kapaċi tinżel hemmhekk u terġa' titla' minn dal-post. U terġa' aktar fil-passat, fi żmien Sumer, fis-Sumerja, kien hemm il-leġenda ta' Ixtart jew Inanna kif kienu jsemmuha, fejn di niżlet ġo id-dinja ta' taħt biex tintaqa' ma' oħta u biex għaddiet minn hemm kellha tgħaddi minn 7 bibien tal-ħadid. Kombinazzjoni dit-tip ta' storja fejn l-eroj kellu jgħaddi minn 7 bibien biex jinżel u jeħles lil-ħutu. Insibuha wkoll fil-istorja ta' Dragun Draganti. Ġifieri naraw is-similjanza bejn istorja Maltija u dik antika b'eluf ta' snin. Grazzi għal ktieb Inħaddem il-Malti tajjeb, l-istudenti, l-għalliema u ħaddiema oħra li jinqdew bil-sinna ta' kuljum issa għandhom punt wieħed ta' referenza li jiġbor fih ir-regoli grammatikali ewlenin. It-tim tagħna tkellem ma' Karl Xikluna, wieħed mill-koawturi,
dwar din il-pubblikazzjoni. Fil-waqt li l-ortografija tiffoka fuq lingwa miktuba skont regoli u konsuetudnijiet maqbula, il-grammatika tikkonċerna dawk ir-regoli li l-kellim nattiv inkonxjament iħaddem waqt li jkun qiegħed jitkellem u anke jikteb. Kien għalhekk li ddeċidejna li dan il-ktieb insemmuh Inħaddem il-Malti tajjeb billi fil-grammatika aħna nkunu qegħdin inħaddmu il-lingwa. Inħaddem il-Malti tajjeb huwa ktieb ta' referenza li jippreżenta ir-regoli grammatikali mod konċis u b'ħafna eżempji. U barra minn hekk jieħu konsiderazzjoni bosta studji reċenti wkoll. L-istess bħal ktieb Nikteb il-Malti tajjeb, l-idea biex nagħmlu dan il-ktieb ħarġu biha l-uffiċjali edukattivi tal-Malti fi ħdan id-Dipartiment tal-Kurrikulu tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol. Wara s-suċċess li kellna bl-ewwel ktieb u r-rispons pożittiv li rċevejna mingħand l-għalliema u anke l-edukaturi l-oħrajn, iddeċidejna li issa nimbarkaw fuq it-tieni proġett. Jiġifieri dak li jkollna manwal tal-grammatika li jista' jkun ukoll punt ta' riferiment u anke ktieb ta' referenza għall-għalliema tal-primarja u anke dawk l-għalliema tas-sekondarja biex jippreparaw il-lezzjonijiet tagħhom u anke il-xogħol li jagħtu lill-istudenti fil-klassi. Dan ix-xogħol sar ukoll bl-għajnuna ta' żewġ għalliema oħra, is-Sur Christopher Giordano u s-Sur Xavier Semaġus. Flimkien bħala tim aħna fassalna dan il-ktieb u mbagħad ktibnieh. Dejjem bl-għajnuna tal-uffiċjali edukattivi tal-Malti wkoll. Dan il-ktieb huwa maqsum f'16 tema ewlenija. Bla dubju ta' xejn l-akbar żewġ temi huma dawk tal-verb u dak tan-nom. Billi fihom il-verb għandu ħafna temi oħrajn li joħorġu minnu. Pereżempju, nitkellmu fuq l-erq, fuq il-forom tal-verbi, fuq it-sok morfemiku u anke il-mod kif niffurmaw il-verbi mhux biss mill-element semitiku imma anke minn kliem li ġej mit-Taljan u anke mill-Ingliż. Minn barra dawn iż-żewġ temi ewlenin hemm ukoll temi oħrajn, bħal pereżempju l-alfabet u l-fonoloġija, l-affissazzjoni, jiġifieri dawk iż-żidiet li aħna nagħmlu mal-kelma, jiġifieri il-prefissi li nżiduhom quddiem, is-suffissi li nżiduhom fuq wara u anke l-infissi, jiġifieri żidiet li nżiduhom fil-kelma stess biex bihom niffurmaw kliem ġdid. Fost it-temi l-oħrajn hemm ukoll imbagħad il-pronomi, l-avverbi, l-interjezzjonijiet, il-konġunzjonijiet u anke temi bħal konkordja, jiġifieri il-qbil grammatikali fejn l-elementi tas-sentenza jridu jaqblu flimkien. Dan il-ktieb huwa magħmar ukoll b'ħafna għajnuniet prattiċi biex wieħed jiftakar ir-regoli grammatikali. L-istess bħalma minna fl-ewwel ktieb, intuża il-kulur aħmar li għena ħafna biex nispjegaw ir-regoli u anke biex nagħtu ħafna eżempji wara li nkunu propju spjegajna dawn ir-regoli. F'dan il-manwal inkludejna wkoll glossarju komprensiv sabiex wieħed ikun jista' jfittex xi definizzjoni ta' xi kelma jew terminu grammatikali li jista' jkun ma jkunx qed jifhem jew li jkollu diffikultà dwaru. Dan il-ktieb inkiteb primarjament għall-għalliema, dawk tal-primarja u anke dawk li għallmu l-Malti fis-sekondarja u anke huwa għodda utli wkoll għal dawk l-istudenti li jinsabu fl-aħħar snin tas-sekondarja u jkunu ħajamlu l-eżami taċ-ċess. Studenti oħrajn li jkunu qegħdin jistudjaw il-Malti f'livelli ogħla bħal post-sekondarja u anke fl-Università jistgħu jsibu dan il-manwal bħala għajnuna kbira wkoll fl-istudji tagħhom. Anke persuni oħrajn lilin mill-kamp tal-edukazzjoni jistgħu jsibu dan il-manwal bħala għodda utli. Jiġifieri kittieba, tradutturi, qarrija tal-provi, ġurnalisti, kull min juża l-Malti f'xogħlu jista' wkoll isib dan il-manwal utli fix-xogħol tiegħu. Il-kumpanija teatrali L-Indipendenza kienet waħda mill-kumpaniji ewlenin f'pajjiżna u damet ittella l-produzzjonijiet tagħha għal madwar 50 sena
mill-1884 sal-1932. Il-moħħ wara din il-kumpanija kien Michelangelo Borch. Imma x'nafu sewwa sew dwar dan Michelangelo Borch u x'kien l-irwol tiegħu fih dan il-kumpanija l-Indipendenza? Michelangelo Borch huwa marbut ma' kumpanija li kienet attiva mill-snin 80 tas-seklu 19 sa bażikament qabel il-gwerra, sa eżatt qabel il-gwerra. Issa Michelangelo Borch ma kienx il-fundatur tagħha kif ħafna naħsbu, però kien dak il-bniedem li għamilha magħrufa, famuża. Kien ħada taħt idejh biex ngħidu hekk tard fis-seklu 19 u bil-mod il-mod tellaħħa biex tagħmel xogħlijiet li huma dejjem akbar li jiġbdu dejjem iktar nies u dejjem iktar viċin ta' dak li kien qed isir fit-Teatru Popolari Ewropew ta' dak il-perjodu. Per eżempju, l-Indipendenza bdiet bħala teatrin komuni, żgħir, sewwa, ġifieri jirrexta għal ftit għexieren ta' nies, però sal-aħħar tas-seklu kien qed jirrexta regolarment fit-Teatru Manwel. Niftakru it-Teatru Manwel kien it-tieni teatru f'dak il-perjodu, imma kien saħansitra qed jirrexta fit-Teatru Real. Sewwa issa t-Teatru Real kif kulħadd jaf kien it-Teatru tal-Opra u kien diffiċli ħafna biex kumpanija ta' dilettanti iktar u iktar li qed tirrexta bil-Malti tużah illi ikollha aċċess għalih. Però minħabba illi Michelangelo Borch kellu daw l-ambizzjonijiet li tella produzzjonijiet kbar, it-Teatru Real kien joqgħod tajjeb għal dat tip ta' xogħol. Pereżempju, Michelangelo Borch li kien ukoll espert ta' teatru tal-opra kien jikteb parodiji tal-opri li kienu jittellaw fit-Teatru Real. Allura kien jagħmel sens li jittellaw ukoll fit-Teatru Real b'xenografija pjuttost komplessa b'ħafna kostumi, eċetera, eċetera. Sewwa, allura dik kienet waħda mill-affarijiet li rnexxielu jiġbed in-nies biha. Michelangelo Borch huwa magħruf ukoll għal dawk li jissejħu poxazz. Ma kienx l-uniku wieħed li kien jiktibhom, imma probabbilment tiegħu kienu l-iktar li baqgħu magħrufin. Biex niftehmu xogħlijiet bħal żgħażagħ tal-flagship. Issa, x'inhi il-poxad? Il-poxad hija bażikament kummedja jew farsa komplessa fit-tradizzjoni Franċiża. Għandna waslet mill-Italja, ġifieri l-ewwel ġiet tradotta Taljan kienet tittella l-Italja u mbagħad waslet għandna, u Michelangelo Borch għamilha famuża għaliex irnexxielu fil-traduzzjonijiet u l-adattamenti tiegħu prattikament jikkonvinċina illi daw l-affarijiet li qed jiġru Malta u prattikament kulħadd kien jinsa illi daw huma traduzzjonijiet. Sewwa ġifieri meta nitkellmu fuq żgħażagħ tal-flagship, il-flagship kien music hall. Balzunetta żgħażagħ timxi mill-belt għal balzunetta l-imdina u kellu din il-mappa ta' Malta li kienet tagħmel sens għal daw ix-xogħlijiet kollha, u l-karattri jaġixxu bħal karattri tipikament Maltin. Michelangelo Borch naħseb nistgħu ngħidu wkoll li kien wieħed min-nies li rnexxielu jressaq it-Teatru Popolari bil-Malti lejn ċertu livell ta' professjonaliżmu, ġifieri fl-aqwa żmien tagħha l-Indipendenza kienet tagħmel il-flus. U l-flus kienu jinqasmu bejn l-atturi, ġifieri kien hemm żmien pereżempju meta l-Indipendenza kienet taħdem isa kooperattiva. L-atturi jinvestu flushom biex jikru t-teatru, biex jixtru l-kostumi jew jagħmluhom jew x'inhuma u x-xenarju u mbagħad jaqsmu l-qlieħ. Sewwa ġifieri minkejja li ovvjament kollha kellhom xogħol ieħor, imma it-teatru għalihom kien ukoll sors ta' qlieħ. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.